F'4 snin fl-Isptar Mater Dei twildu 179 tarbija permezz tal-IVF. Fit-tweġiba parlamentari li ta' deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa ħareġ li l-biċċa l-kbira ta' trabi mwilda bl-IVF kienu bniet. Fil-fatt wildu 99 tifla u 80 tifel bl-IVF. Dan wara li sar ma' 862 ċiklu tal-IVF, fejn 8 minnhom għamlu użu minn embrijuni friżati. Dan wara emendi ġodda fil-liġi tal-IVF li kienu daħlu fis-seħħ is-sena l-oħra. Ma' dan l-istazzjon id-direttur eżekuttiv tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijuni Simona Tard spjegatilna l-proċess ta' regolarizzazzjoni fejn il-koppja tapplika mal-klinika u wara tiġi awtorizzata mill-awtorità. Il-koppja tagħżel jekk trid tiffertilizza żewġ bajdiet jew inkella tiffertilizzax 5 bajdiet u allura jkollha embrijuni friżati. Preżentament hawn 7 koppji oħra li għas-sena d-dieħla qed jistennew tarbija wara l-proċess tal-IVF bit-trabi li twildu bl-IVF mill-2013 l-hawn ilaħħaq 322. Bid-direttur eżekuttiv tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijuni saħħet li d-domanda għall-IVF żdiedet. Rajna żieda kbira kull sena id-domanda qiegħda tiżdied. Meta bdejna fl-2013 kull ma kellna kien miċ-ċiklu li kien isir fis-sena. Issa tisir madwar 300 ċiklu fis-sena. Ġifieri il-numri jitkellmu waħedhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.